Natukom merħba għal xandira oħra mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex fejn se nwaslulkom il-Lezzjo Divina f'dan is-sitħat tal-Għid. Il-liturġija tal-kelma tippreżentalna llum ukoll silta mill-Vanġelu skont San Ġwan, id-diskors tal-aħħar ta' Ġesu fl-aħħar ċena, il-weda tal-Ispirtu Santu, id-Difensur. Il-Lezzjo Divina il-lejla sejra titmexxa minn Monsinjur Lawrenz Xiberras. Nagħtu bidu billi flimkien ma' dawk li qed janimaw il-kant f'dan is-santwarju inkantaw l-ewwel innu Waslet is-sija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li għamel li mwiet, li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. Miġburin fl-imkien hawnhekk fid-dar ta' Marija u d-dar tagħna. Ejjew nħallu l-Ispirtu Qaddis inebbaħna u ikellimna permezz tal-kelma spirata. Ejjew inħossu l-preżenza tiegħu magħna fi qlubna. Ejjew niftħu beraħ il-messaġġ li jrid iwasslilna llum is-sitħat ta' matul dan iż-żmien tal-Għid. U dan nitolbuhulu il-Ġesu flimkien bil-għajnuna u bil-qawwa li għandha Ommu Marija u Ommna. Dan nitolbuh il-mulej bi Kristu Sidina. Amen.
Mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: Jekk tħobbuni, ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema, nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar. Iżda intom qatt tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll qatt tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'Missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarrishom, dak hu li jħobbni. U min iħobb lili iħobbu wkoll il-Missier u jien ukoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Ma jkun li ninsikom u nidim fuq il-palat ħajtija jimnaxin. Qatt ma jien se ninsikom ma nħallikom qatt il-tima kif qatt nista' ninsa jien fl-istudju u fit-tagħlim tal-Kodba Mqazza hemm ħana ngħidulu hemm prinċipju insomma illi jgħid hekk ara. Test mingħajr il-kuntest tiegħu huwa pretext ħanfisser. Jiġifieri, meta inti rajt bħalma qrajna issa, silta mill-Iskrittura Mqazza. Anki sempliċi sentenza, parabola, silta minn ittra, x'inhi il-biċċa li qrajt mill-Kodba Mqazza mill-Iskrittura. Jekk din dak li inti qrajt ma tarax, ma tfittix x'intqal qabel. U anke wara il-kuntest, allura it-tifsira tiġi pretext, jitlef it-tifsira tiegħu. Mela inti taqra silta u trid tara qabel is-silta wara s-silta x'intqal, x'ingħad. Il-kuntest tas-silta li għadna kemm smajna issa għandna il-Ġesu waqt l-aħħar ikla man-numru dejjaq ma' 12. Ġesu kien jaf li wieħed minnhom se jiġħdu. Kien jaf li ieħor se jittradih. Kienet l-aħħar azzjoni libera
li jagħmel Ġesu fil-ħajja tiegħu. Din l-aħħar waħda l-ikla. Difatti huwa stess qal fil-Vanġelu ta' San Luqa kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-Eid magħkom qabel ma nbagħti. It-traduzzjoni daqsxejn bl-oriġinal u anke l-Latin xewqa kbira iktar qawwija kelli xewqon bħal meta ngħid jien kilt ikla ġrejt ġirja. L-unika unus waħda, l-unika xewqa li kellu Ġesu f'ħajtu, l-unika waħda din li jagħmel l-ikla biex permezz tagħha waqt din l-ikla jagħtina ġismu biex nikluh, demmu biex nixorbuh u iwaqqaf is-saċerdozju. Din kienet l-unika xewqa li kellu. U ħallija l-aħħar ħaġa. Difatti wara li jagħmel din il-ħaġa mar il-Ġetsemani fejn imbagħad bdiet il-passjoni tiegħu. Mela dan huwa l-kuntest tal-kliem li qal Ġesu. L-aħħar ikla b'dan kollu li Ġesu kien jaf ser jiġri wara. U waqt din l-ikla dejjem skont il-Vanġelu ta' San Ġwan, ħaġa tal-għaġeb għandna 5 kapitoli, 13, 14, 15, 16 u 17, 5 kapitoli ta' diskors jibda bil-ħasil tas-saqajn, kapitlu 13. Ġesu ħabbu mill-aħħar, dawk is-7 azzjonijiet ta' Ġesu. Dawn il-5 kapitoli Ġesu jitgħallimna u jkellimna u għandu t-talba msejħa saċerdotali jitlob 12. Imbagħad interessanti li ma m'hemmx it-twaqqif tal-Ewkaristija. It-twaqqif tal-Ewkaristija skont San Ġwan qiegħed fil-kapitlu 6. Id-diskors wara il-miraklu ta' tkattir tal-ħobs. Allura f'dawn il-kapitoli kollha Ġesu joħroġ x'kellu f'qalbu l-aħħar mumenti. It-testament spiritwali. Santu Wistin jgħid, speċjalment għat-talba saċerdotali kapitlu 17, iktar għoli minn daqshekk Ġesu ma setax jagħtina u jgħidilna. U Ġesu jibda dan id-diskors il-ħadd li għadda Ġesu kellimna dwar il-fidi, emmnu falla u emmnu fija wkoll. It-taqsima li smajna il-ħadd li għadda. Illum, it-taqsima tal-lum, Ġesu ikellimna dwar l-imħabba. Ħabba fil-konkret, jiġifieri ħabba mhux bil-kliem, tħares tosserva il-kmandamenti tiegħu. U nerġa' nikkwota l-Santu Wistin jgħid l-imħabba li jitlob minna Ġesu għandha 2 saqajn, mhux wieħed, tħobb l-Alla u tħobb il-proxmu u imkella tkun imħabba zoppa. Tħobb il-kmandamenti. Meta San Ġwan qed ikellimna fuq l-imħabba, bil-Grek hemm 3 kelmiet għall-imħabba, din il-Papa Benedittu jispjegah tajjeb ħafna fl-enċiklika Deus Caritas Est, Alla u imħabba. Imħabba ħanejdhom bil-Grek issa nfissirhom eros, filija u agape. Il-imħabba eros, imħabba tal-ġisem, karnali, tissodisfa tieħu pjaċir u jgħaddi kollox f'malajr.
imħabba filija iktar il-fuq bejn l-aħwa, il-familja. Tridlu l-ġejt, taħfer, tissapporti, tgħin filija. Imbagħad l-ogħla grat li jitkellem minnu San Ġwan fil-Agapao, l-ħobb lill-Alla. Imħabba li lesta illi tħalli tinsa kollox għalih. Imħabba akbar minn dejn ħadd ma għandu li wieħed jagħti ħajtu. Alla jgħid Ġesu lil Nikodemu hekk ħabb id-dinja li bat il-liben tiegħu il-waħdini, jiġifieri Alla meta batilna l-Ġesu ma setax iħobbna aktar minn daqshekk. Mela imħabba u l-kmandamenti tħarishom imorru flimkien. Ma tistax tgħid sinċerament fil-fond ta' qalbek jiena nħobbu lill-Alla. Meta jinbagħat mhux il-fraġilità, għax il-fraġilità bniedem miksuħna ġarar tal-foħħar, jgħid San Pawl, imma b'għajnejk miftuħa tikser il-liġi tiegħu. Jum il-mulej ma tagħmilx differenza bejn jum il-mulej u s-sitt ijiem l-oħra tax-xogħol. Kif tista' tgħid jiena nħobb lill-Alla mbagħad il-kmandamenti tiegħu? Ġesu qed jgħidilna ċar, tħobbuni meta tħarsu, tosservaw, jiġifieri dak tifisser tħares, il-kmandamenti tiegħi, il-kmandamenti tal-imħabba. U l-frott biex aħna nkunu nistgħu inħarsu, nosservaw dawn il-kmandamenti. Ġesu jagħtina l-għajnuna. Fejn il-għajnuna? Nagħtikom difensur ieħor. San fisser. U mhux biss jagħtihulna għal semakom u sabiħ. Ma jibqa' magħna. X'differenza? Jibqa' magħna. Difensur ieħor. Għalex ieħor? Laqal ieħor hemm xi ħadd qabel l-ieħor. Minu dan id-difensur li kien huwa stess. Ġesu stess bit-tagħlim tiegħu, bil-persuna tiegħu mat-tnax huwa difensur. Għamilha ta' ħarries. Ħanatikom eżempju prattiku fil-Ġetsemani. Moment qawwi ta' tensjoni kbira. Tant tensjoni illi jinqatawlu l-vini l-agone. Agonet fisser taqbida, l-aħħar taqbida. L-agonija, għalhekk ngħidu agonija. Agone tant kienet tensjoni ta' Ġesu li nqatawlu l-vini minn moħħu u ħarġlu d-demm. Jiġu għalih s-soldati Rumani u l-lut il-kappijiet tat-tempju jaqbduh, imma Ġesu jagħmilha ta' difensur. Ħallu ġejtu għalija hawn jien, imma il-dawn ħalluhom imorru. San Ġwan kapitlu 18. Il-dawn ħalluhom imorru ara d-difensur. Il-dawn bħalissa għadu ma waslitx is-sija tagħhom. Tasal, ma mhux bħalissa, ħalluhom imorru. Kemm huwa difensur ieħor. L-ewwel difensur huwa Ġesu tagħna. Imissa għandna l-ieħor.
difensur ieħor. U dwar dan id-difensur, fl-ewwel taqsima tal-Vanġelu sa nfisser diġà għandna ħafna eżempji ta' dan l-ispirtu difensur. Il-Vanġelu ta' San Ġwan ħuti jinqasam fit-tliet taqsimiet. Minn kapitlu 1 sa kapitlu 12. Imbagħad l-għadna kemm semmejt minn 13 sa 19 it-tieni taqsima, id-diskors l-aħħar ċena u l-passjoni, u l-aħħar żewġ kapitli 20 u 21 il-qawmien u d-derijiet tiegħu, eċċetera. Fl-ewwel taqsima minn kapitlu 1 sa 12 Ġesu jitkellem u għandna eżempji tal-Ispirtu Santu, preparazzjoni għal dan li qed jgħid Ġesu. Ħa nagħtikom l-eżempji. Nibdew mill-Magħmudija ta' Ġesu fil-Ġordan. San Ġwan x'jgħid? Jgħid Ġwanni Ġwanni xed, jiena rajt l-Ispirtu, kapital taf l-Ispirtu pneuma nieżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu l-Ispirtu nieżel mis-sema mela Spirtu qaddejs u joqgħod fuqu. Eżempju ieħor lil Nikodemu meta jitkellem mill-Magħmudija, id-differenza bejn il-banji ritwali tal-lut, il-mikvot, inkluża l-Magħmudija ta' Ġwanni u l-Magħmudija ta' Ġesu. Min ma jitwelidx mill-ġdid, mill-ilma u mill-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Hawn hi d-differenza, ilma bilma, imma l-Magħmudija hemm il-ħasil tagħna, hemm l-Ispirtu Santu. Ikompli fl-istess kapitlu, dan test sabiħ ħafna, li joġobna ħafna. Għax Alla, isimgħu kemm sabiħa, għax Alla ma jagħtix l-Ispirtu bil-kejl l-Ispirtu Santu l-għajnuna jiġifieri id-difensur. Alla ma jagħtihunx bil-kejl daqshekk illum jew għada, abbundanza. Alla ma jagħtix l-Ispirtu bil-kejl u dan jagħmlilna kuraġġ għax fil-ħajja tagħna maħniex weħidna. Se jitkellimna dwar l-iltiema, maħniex weħidna, ma jagħtiniex l-Ispirtu bil-kejl. Allura taqtax qalbek, m'intix waħdek. Jiġu momenti ta' dlam, taqteħ il-qalb, ma ftakar, m'intix waħdek. Iktar. Fil-kapitlu 6. U l-Ispirtu li jagħti l-ħajja u l-ġisem ma jiswa għal xejn. Interessanti. U l-Ispirtu. Allura dawn huma kelmiet li jgħidilna Ġesu dwar dan il-Paraklitu, dan li jitkellem għalina, Parakalejo, dan li jiddefendina, dan li jaqbes għalina. Dan huwa fil-ħajja tagħna. Dan irċivejnieh fil-Magħmudija u b'qawwa iktar kif smajna fl-ewwel lezzjoni tant sabiħa tal-għodu tal-quddiesa meta Pietru u Ġwanni kemm sabiħa. Jien fissirtilhom dal-għodu qiegħdu idejhom fuq dawk in-nies ta' Samarija u rċivew l-Ispirtu Santu. Filippu li kien djaknu għammidhom biss il-tas Samarija qed ngħid tal-Vanġelu tal-għodu għall-ewwel lezzjoni. Imma mbagħad ġew il-kapijiet il-kolonni, dak li San Pawli sejħilhom il-kolonni fl-ittra tiegħu l-Galatejn, Pietru u Ġwanni, marru is-Samarija, qiegħdu staqsewhom qalulhom aħna qatt ma smajna, qiegħdu idejhom fuqhom l-istess ġest.
li jagħmel l-isqof nhar il-ġimgħa fuq Matthew. Ara daqsxejn il-Knisja tagħna. It-tqijjej tal-idej. U l-istess ġest li jerġa' jagħmel kull darba li jamministra s-sagrament tal-Griżma. Pietru u Pawlu, Pietru u Ġwanni jqiegħdu idejhom fuq dawk in-nies tas-Sammarija u jirċievu l-Ispirtu Santu. Kemm huwa sabiħ, kemm għandna x'nagħmlu kuraġġ, ħuti, nintelgħu bil-kuraġġ meta nafu li maħniex weħidna. Mela dawk li jemmnu hemm il-weda qaddisa li l-Ispirtu Santu jiġi u jammar fina. Issa dan l-Ispirtu, dan id-difensur. Għandna xi eżempji fl-Iskrittura. Hekk nistgħu nipprovaw daqsxejn illi dan l-Ispirtu jammar mal-individwi u jagħmel xi differenza fihom. Għandna m'għandniex. Kemm fl-Antik Testament u kemm iktar fil-Ġdid Testament. Ħanatikom żewġ eżempji mill-Antik Testament. Il-qawwa tal-Ispirtu Santu, tad-difensur. Ħanatikom żewġ eżempji biss. Id-dilka tal-iżgħar tifel ta' Ġesse David. Qiegħed jira Samwel imur għand Ġesse, dan il-missier iressaqlu tfal jibda mill-kbir, it-tieni. Alla jgħidlu tħarix lejn l-Ester. Jgħidlu ma int baqalek il xi ħadd, għallu jiva għażej qed jira. Ir-raj dak mhux sejjaħlu. Ħanajt naqra xejn l-Iskrittura. U Samwel ħaf idejh il-qarn taż-żejt u dilku lil David quddiem ħutu dilku. Min dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakmu bil-ludi. Il-verb huwa labax, libsa, l-Ispirtu libsu lil David, ġifieri meta inti tilbes tkollok kement, mela l-Ispirtu lil David libsu, labax, ħakmu l-Ispirtu tal-mulej. Dilku u lil dan ir-raj żgħir l-Ispirtu qaddejs għad-dilka bidel totalment il-David. Dan huwa l-ewwel eżempju. Eżempju ieħor, profeta, il-profeta Amos. Dan kull profeta kellu l-inkwiet ma' Amasja s-sultan. Allu inta u x'inti ġiet priedka u profetizza. U kif wieġbu Amos allu jien m'iniex profeta. Lanqas bin il-profeta. Jien raj, nisbor il-ġummajs. Iżda l-Ispirtu tal-mulej, jisimgħu kemm sabiħa, iżda jgħid Amos lill-Amasja, dan kapitlu 7 tal-profeta Amos. Iżda l-Ispirtu tal-mulej qabadni minn wara l-merħla u l-mulej qalli mur ħabbar il-poplu tiegħi Iżrael. Jiena li qed nagħmel mhux min jeddita, ma l-Ispirtu tal-mulej mur għallem għax il-missjoni tal-profeta kien li jgħallem bil-passat, jgħallem bil-preżent u jgħallem bil-futur. Ekku il-qawwa tal-Ispirtu meta jaħkmek l-Ispirtu. Eżempju ieħor. Il-Pietru issa, il-Ġdid Testament.
tifel, żagħżugħ, jiżżewweġ, l-ambjent tiegħu il-parti ta' fuq tal-art il-Galilija. Anzi, l-għadira, il-maħellu, ma' missieru sajjiet u maħutu, maħu ħalmenu Indrija. Ġesu jsejjaħlu. 3 snin ma' Ġesu. Ġesu jitla s-sema. Għadna lura. Beżana maqfulejn. U jinżel fuq l-Ispirtu Santu. X'bidla saret f'Pietru meta ħakmu l-Ispirtu Santu. Sejrin nippreparaw minn nhar il-ġimgħa l-qudiem kalla jrejt. X'mument qawwi fl-istorja tal-Knisja. Dawk li l-sna tan-nar isawtuh u jibqa' xorta jibqi l-qawwa tal-kelma ta' Alla. Min? Kif saret din il-bidla? L-Ispirtu Santu. Sieħbu, ħanaqbes ta' il-ħin, sieħbu Pawlu, sieħbu. Sejjer ir-rabjat, jarresta, għax minn għalih dawk il-lut ċaħdu il-twemmin tagħhom, issa qabdu twemmin ieħor, kemm bona fede taf Pawlu. U l-Ispirtu jaħkmu. Ibidlu, idawlu, jagħmlu apostlu tal-ġnus. Nafu l-ħajja ta' Pawlu u kemm bata. Min dan kollu? L-Ispirtu Santu ħut il-eżiż. Id-difensur, l-avukat. Dik li nsejħulu kuljum wara t-talba tal-barka, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Allura dawn huma eżempji ta' dak li qal Ġesu fil-Vanġelu tal-lum li difensur ieħor jibqa' magħkom, qiegħed magħkom iktar. Il-funzjoni ta' dan id-difensur, ta' dan l-Ispirtu Qaddis, l-ewwel nett kienet anke ma' Ġesu. Ġesu x'qalilna? L-Ispirtu Santu jkun magħkom u jibqa' magħkom. L-Ispirtu tal-verità li id-dinja ma tistax tirċevih għax la tarah u lanqas tarfu. Dan żewġ verbi qawwija tara mhux sempliċement to see, to observe, tara u taħseb fuq li tara. Id-dinja ma tistax taħseb fuq din il-ħaġa. U lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u qiegħed fikom. Intom tarfuh għax magħkom għandkom qawwa differenti. Jammar magħkom u qiegħed fikom l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jgħidilna Ġesu għandu ħarsa lejn il-ġejjieni. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha. U jgħidilkom u iħabbrilkom il-ġejjieni. Dawn huma ħwejjeġ illi l-Ispirtu Santu biss jagħtihom, iniżżilhom il-min jilqa' l-fidi. Iktar l-Ispirtu Santu qiegħed mal-Knisja. Mal-Knisja ifisser mal-mexxejja, mal-fidili li jirċievu is-sagramenti tal-Ispirtu Santu. Qiegħed kontinwament magħhom. Jaqbes magħhom, jiddefendihom. U għalhekk Ġesu qal
ma nħallikomx il-tiema. Tieni parti. Ma nħallikomx il-tiema. Din il-kelma il-tejm hija qawwija ħafna. Fl-ambjent ludi, il-kuntest, tara l-kuntest, Meta bniedem huwa il-tejm, u ma l-tejm jorbtu anke l-armla. L-tejm kemm fil-liġi, fit-Torà, kemm fis-Salmi u kemm fil-Profeti għandhom attenzjoni speċjali minn Alla. Għax l-tejm huwa dajjef, m'għandux min jaqbes għalih. Ma nħallikomx il-tiema. Ħan nieħdu ftit eżempji. Id-Deuteronomju, il-mulej jagħmel il-ġustizzja mal-iltejm u mal-armla. U iħobb lill-iltejm. Il-mulej, attenzjoni speċjali. Is-Salm, il-mulej jħares il-barranin u iżomm lill-iltejm u lill-armla. Iżomm jieħu ħsieb l-iltejm. Fil-Lamentazzjonijiet sfajna il-tiema bla missier u bla ommijiet, imma inti magħna. Ekku allura din il-kelma ta' Ġesu kemm hija qawwija. Stat meskejn, stat ta' ħasra, stat li għandu ħadd min jaqbes għalih, ħadd. L-iltejm u l-armla, u hawnhekk nidħlu fil-kuntest tal-Kalvarju ta' Marija Armla u jaf Davide Ġwanni, ma dan huwa diskors ieħor. U Ġesu qed jgħidilna f'dan l-istat ma tibqgħux iktar weħidkom, ma nħallikomx il-tiema. Nerġa' niġi għandkom. Ġesu qed ixebbaħ lilu nnifsu. Ġesu, niġi għandkom, ixebbaħ lilu nnifsu. Ma' sentiment tal-paternità, bil-Malta ma' għandnax kelma missierija, paternità. Ġesu qed joħroġ barra l-imħabba fl-ogħla grat lejn id-dixxipli tiegħu. Garanzija li ma jħalliniex waħedna. U dan Ġesu mhux biss jgħidu imma jagħmlu. Nerġa' niġi għandkom. Nerġa', attenti. Hawnhekk diġà hawn referenza għal qawmien. Għal qawmien. Anke jekk dawn ma fehmux dan il-kliem, nerġa' niġi għandkom. Jien sejjer immut, sejjer nagħti ħajti b'fidwa, imma sejjer nerġa' niġi għandkom. Imma niġi b'differenza, b'ġisem glorjuż, b'ġisem mibdul. Ġesu kien tkellem dwar ħafna drabi dwar dan l-istat qabel il-mewt u wara l-mewt tiegħu. Nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u ma tarawniex. Imma intom tarfuni. Allura hawnhekk Ġesu qed jilab, qed jitlob il-fidi minna. Fidi fil-qawmien. Żomm il-kmandamenti, ħobb il-missieri, u jien niġi għandkom, niġi nammar għandkom. Bil-qawwa, bid-doni li sejjer nibgħatilkom l-Ispirtu Paraklitu. U allura ħuti, l-Ispirtu Paraklitu, id-difensur, għadu mal-Knisja.
Knisja ħajja, imdawla, immexxija mill-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu lill-Knisja l-ewwel nett jgħajjixha. Ħa nispjegaw dawn l-4 punti u nikkonkludi. Jgħajjex il-Knisja, jgħajjex lilna. Il-Knisja twildet uffiċjalment f'Għid il-50. Kien lejt il-50 tal-Lut. Għaddew is-7 ġimgħat, wasal il-50 jum. U dakinhar nafu x'ġara. Imma aħna l-Knisja tagħna dakinhar twildet b'mod uffiċjali. Issa mhux biss twildet, hemm bżonn li tkompli tgħix il-Knisja. U l-Ispirtu Santu, il-Knisja, iżomma ħajja, issa jgħajjixha bid-doni tiegħu, bir-regali tiegħu, bil-preżenza tiegħu. U għalhekk il-Knisja trid tibqa' dejjem twassal, tippriedka il-kelma ta' Alla. Ma tistax tiċħad din il-missjoni li għandha l-Knisja li tippriedka, li twassal, u li mhux biss u li tamministra, tqassam is-sagramenti. Biex hekk il-Knisja iżżomm ħajja. Biex hekk il-Knisja tinħass fost in-nies. Twassal id-doni ta' dan l-Ispirtu Qaddis. Ma l-ewwel rigal tal-Ispirtu Santu lill-Knisja huwa li jżomma ħajja, li jgħajjixha. It-tieni, l-Ispirtu Santu lill-Knisja iqaddisha. Nemmen fl-Ispirtu Santu li jagħti l-ħajja, iqaddis il-Knisja. Mill-liema kwalità ta' ħajja? Il-ħajja tar-Ruħ, il-ħajja tal-Qdusija. Il-Knisja hija qaddisa, waħda qaddisa Kattolika. Għaliex qaddisa? L-ewwel nett, għax min waqqafha il-fundatur tagħha, il-fundatur Ġesu, huwa qaddejs. Pietru qallu, aħna emminna u għarafna li int il-qaddis ta' Alla. Xi kliem dak ta' Pietru u l-Ġesu? Mela l-Knisja hija qaddisa l-ewwel nett għax min waqqafha Kristu, il-fundatur, huwa qaddejs. It-tieni, il-Knisja hija qaddisa għax tmexxi lit-tfal tagħha, lill-ulieda li dawk li rċivew il-magħmudija u daħlu fix-xirka tal-Knisja, tmexxihom lejn il-Qdusija. Kif tmexxihom? Għandha l-mezzi, l-għajnuniet. Liema huma? Number 1. L-ewwel mezz kbejju, il-Bibbja, l-Iskrittura, il-kelma ta' Alla, il-kelma dawl, il-kelma ħelwa, il-kelma xapla, il-kelma li timliek bil-kuraġġ, il-kotba mqazza, l-ewwel mezz tal-Qdusija. It-tieni mezz, is-sagramenti, b'mod speċjali l-Ewkaristija. L-Ewkaristija preżenza u l-Ewkaristija ikel, nutriment, it-tieni mezz. It-tielet mezz tal-mezzi li għandha l-Knisja huma d-doni tal-Ispirtu Santu, l-erf, fema, kunsill, qawwa, xjenza, pjetà u biża' ta' Alla. U til-eżiż, ma hawn ejja ngħidu
kollox. M'hawn l-ebda taqsima ta' knisja oħra, l-ebda dominazzjoni fid-dinja kollha kif iddur li l-kap tagħha ta' din il-forma ta' knisja kapaċi jgħid, għandu l-qawwa li jgħid bl-Ispirtu Santu u jiddikjara b'mod solenni li dak l-individwu u dik l-individwa għexu ħajja erojka qaddisa u jiddikjarawhom uffiċjalment qaddisin li qegħdin igawdu lill-Alla l-eternità ħlief il-kap tal-Knisja tagħna. Qaddisa mena le l-Knisja tagħna qaddisa għax għandha l-Ispirtu Santu. Qabel ma ġejt, ħanejda, qabel ma ġejt, qed nara l-mobile u nara illi l-mexxej tal-Knisja Kopta imur jagħmel żjara uffiċjali lill-Papa tagħna. Il-Kopti, l-Eġittu, b'numru miegħu imorru jarfu lill-Papa l-mexxej tal-Knisja tagħna bħala dak li qed imexxi l-Knisja ta' Kristu. Mela Knisja qaddisa għaliex għax għandha l-Ispirtu Santu, għax għandha l-mezzi. Iktar. L-Ispirtu Santu iżomm il-Knisja żagħżugħa, nitħku daqsxejn, żagħżugħa. U żagħżugħ minn għandu 2000 sena. Żagħżugħa. Jekk diġà għaddew dak is-snin kollha, is-snin ma jxejħux il-Knisja tagħna. Interessanti din ta'. Pjuttost imexxuha lejn kelma bil-Grek, il-pleroma lejn il-milja tagħha ikabbara iż-żmien lill-Knisja tagħna. Huwa veru li l-element uman, il-bniedem, il-ġisem, mill-qut mill-liġijiet ta' żmien, il-membri jaqgħu. Difatti mietu, papiet, mietu, wisifijiet, mietu l-bnedmin, għax element uman. Iżda l-Knisja dan ma jaffettwahiex l-element spiritwali tal-Knisja li beda narejt il-50, il-Knisja tagħna l-Ispirtu Santu iżomma żagħżugħa fit-tagħlim nerġa' nirrepetu tal-kotba mqazza. Tant qaċċa l-kelma tal-Alla, imma għaddew daqshekk snin minn fuq il-kelma tal-Alla, kif tispjega li għada attwali l-Knisja ta' Alla li tot għal-bnedmin kollha għax żagħżugħa l-Knisja. Żagħżugħa fil-ministri tagħha, l-ordinazzjoni ta' saċerdoti ġodda. Żagħżugħa fit-tfal żgħar li jirċievu s-sagramenti, l-ewwel qarbina u s-sagrament tal-Griżma bħalissa ta' żminijiet sbieħ, ta' żmien il-Għid, mhix żagħżugħa tara dawk it-tfal resqin ippreparati, mhix żagħżugħa mhux huma l-futur tal-Knisja. Imma dan jagħmlu l-Ispirtu Santu għax l-Ispirtu Santu qiegħed mal-Knisja. Il-Paraklitu jgħaddu snin imma għadu jammar mal-membri tal-Knisja. Mena jgħajjixha, iqaddisha, iżomma żagħżugħa l-Knisja u baqarraba element l-Ispirtu Santu jagħmilha sabiħa lill-Knisja. Sabiħa. Kristu meta waqqaf il-Knisja għamilha sabiħa, immodellha fuqu. Int l-isbaħ fost tuliet il-bnedmin
U San Pawl fit-Ttra tiegħu l-Efesin jgħidu dan għamlu, Ġesu għamlu, biex il-Knisja jqaddisha, inaddafa bil-ħasil tal-ilma u l-kelma. U biex irressaqha qudiemu kollha sabiħa bla teba u bla tikmixa, kollha sabiħa. Il-Knisja tagħna hija sabiħa fil-ġenju, dan huwa veru ħutu tafux, artistiku tagħha. X'jiġifieri, ħa nispjega. L-aqwa mħuħ, l-aqwa artisti, l-aqwa inġenji fil-mużika, fil-pittura, fil-iskultur ħarġu mill-Knisja u rew il-kapaċitajiet tagħhom, l-opri kapolavuri tagħhom fih dan il-Knisja. Sabiħa l-Knisja fil-funzjonijiet liturġiċi tagħha, sempliċi imma sbieħ. Sabiħa l-Knisja fit-tfal innoċenti, fis-safa tagħhom. Il-qaddejs, illum qaddejs, il-Papa San Pawlu VI fid-diskors tiegħu li kien għamel lill-liturġisti għalilhom hekk. Il-Knisja għandha bżonn tal-qaddisejn, għandha bżonn. Iżda għandha bżonn ukoll ta' artisti għaqlejn u twajbejn. Biex it-tnejn, il-qaddisin u l-artisti, huma xhieda tal-Ispirtu Santu li semgħu xi kliem dan li jsebbaħ u jagħti l-ħajja lill-Knisja. L-Ispirtu Santu permezz ta' dawn il-bnedmejn qaddisin u artisti jagħtu xhieda li l-Knisja tagħna hija Knisja sabiħa. U dan huwa kollu frott tal-Ispirtu Paraklitu, tal-Ispirtu Qaddis. Kemm għandna x'nirringrazzjawh il-Mulej, kemm għandna x'inkunu kburejn quddiem din ir-realtà mhix xi ħaġa fl-ajru. Verament aħna parti minn din il-ġemgħa imdawlejn, immexxijejn, imħarsejn mill-Ispirtu Qaddis, mill-Ispirtu Santu. Ħa nikkonkludi b'kwotazzjoni ta' wieħed Qaddis li kiteb tant fuq l-Ispirtu Santu, San Basilju l-Kbir, fil-ktieb tiegħu dwar l-Ispirtu Santu. Jgħid hekk San Basilju. Bl-Ispirtu Santu niksbu l-ġenna mill-ewwel, niksbu l-ġenna, pajjiżna. Aħna hemm iridu nispiċċaw, għal hemm maħluqin. Niksbu l-ġenna. Nidħlu fis-saltina ta' smewwiet. U mill-ġdid inkunu ulied adottivi ta' Alla. U jagħtina li bla biża' ta' xejn insejħu lill-Alla missierna u seħibna fil-grazzi ta' Kristu. Bih nissejħu ulied id-dawl u jkollna sem miegħu fil-glorja ta' dejjem. Ejjew għalhekk qawwijejn, fiduċjużi, nhar il-ġimgħa b'imħabba kbira nibdew in-novena ta' dan il-Paraklitu, ta' dan l-Ispirtu li wedna Ġesu biex ikompli saħħaħna u jmexxina lejn il-ġenna pajjiżna.
Ejjew issa nfaħħru l-Ġesu bit-talba li jgħallimna Sidna Ġesu Kristu stess. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobżna ta' kuljum. Atina llum, aħfrilna it-tubit tagħna, aħfrilna it-tubit tagħna. Aħna l-koll nafru lil min ħati għalina, la taħanniex febda tiġrib, isteħlisna min kull denib, missirna. Barikkom Alla jista' kollox. Spiritu Santo. Araw xi mħabba qawwija għandu għalina Alla l-missier. Araw xi mħabba qawwija għandu għalina Alla l-missier. Li ulina jisna bħala ulid. Smajna il-weda ta' Ġesu llum fil-Vanġelu illi mhux se jħallina l-tiema li jibqa' magħna, li jibatilna l-Ispirtu tiegħu id-difensur. U kif ħeġġiġna Monsignor Lawrence Xiberras f'din l-omelija f'din il-lezzjon tas-sew imqanqla tiegħu, ejjew nitħeġġu sabiex minn nhar il-ġimgħa flimkien mal-Knisja kollha nibdew nippreparaw għall-festa ta' twelid tal-Knisja l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli f'Pentekoste, l-Ispirtu li jibqa' magħna wkoll illum u jibqa' jħeġġeġ u jimla l-Knisja tiegħu b'dan il-ġmiel tiegħu kif smajna tant tajjeb.
Qabel nagħlqu din ix-xandira nixtiequ nistendu l-istedina tal-Knisja Fawdex sabiex jekk tkunu fil-Belt Victoria matul il-jiem li ġejjin, filgħodu tistgħu iżuru l-wirja li għadha miftuħa sal-aħħar ta' Mejju taħt il-kurja fis-sotterran tagħha il-wirja xema dwar il-kelma ta' Alla. Kuljum id-9 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar inħeġġukom tagħtu titwila lil din il-wirja diversi esebiti uniċi illi tistgħu taraw biss f'dawn il-ġranet kemm iddum miftuħa. Grazzi ħafna eżis illi kontu magħna permezz ta' diversi mezzi tax-xandir għal din il-lezzjoni divina. Natukom appuntament għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin meta nkunu qed niċċelebraw mal-Knisja it-tluħ fis-sema tal-Mulej Ġesu. Il-lejla tajba lil kulħadd.